Il-Whip tal-Gvern Glenn Bedingfield kellu messaġġ b'saħħtu kontra d-dibattitu dwar żieda fis-salarji tal-membri parlamentari f'dan il-perjodu, meta l-pajjiż għandu bosta prioritajiet oħra bħas-saħħa u l-ekonomija. Bedingfield kienet jitkellem f'seduta parlamentari li matula ġiet approvata proposta mill-Kummissjoni Elettorali dwar bidliet fid-distretti elettorali illi jirriflettu il-movimenti fil-popolazzjoni. Fil-fatt b'din il-mozzjoni 1320 votant minn ħaż-żebbuġ se jimxu mis-7 distrett għas-6 distrett, filwaqt li aktar minn 1200 votant ieħor fin-Naxxar se jimxu mit-12 distrett għall-10 distrett. Dawn il-bidliet il saru jitfit mal-liġi li tassigura li kull distrett f'Malta ikollu bejn 25,576 votant u 28,268 votant. Intant il-Whip tal-Gvern saħaq illi l-ebda politiku mu part-time. Aħna imħalsin ta' part-time, iva veru, imħalsin ta' part-time għax imħalsin skont kemm nattendu għal-sessjonijiet tal-Parlament. Imma minnu politiku, huwa politiku full-time. Ġrekkaw xi ħadd jaħseb illi għaw xi ħadd fil-politika deħel part-time u jibda jaħdem ta' politiku mill-4 ta' war nofsinhar sas-7 mit-2 sal-4, u mbagħad il-ħamis u l-ġimgħa u s-Sibt u l-Ħadd tal-wara aħna ma nkunux politiċi u filgħodu ma nkunux politiċi. Glenn Bedingfield qal li ma jemminx li dan hu żmien ideali meta għandha tiżdied l-onorarja tal-membri parlamentari. Mhuwiex iż-żmien hemm ħafna iktar prijoritajiet, is-saħħa tan-nies, l-ekonomija, dawk għandhom jiġu l-ewwel, mhux jekk il-MP għandu xi jitħallas ta' full-time jew ta' part-time jew tant affarijiet dik tinkwetakom kemm l-MP se jitħallas. B'referenza għad-dikjerazzjoni ta' deputat nazzjonalista Clyde Poole il-ġimgħa li għaddiet meta qal li l-Kamra ta' Rappreżentanti qed issir irrelevanti, il-Whip tal-Gvern qal li jħossu privileġġjat li jitkellem f'isem min eleġġih fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Inħossni privileġġjat kull meta nitkellem hawnhekk bil-leħen tan-nies f'dan il-Parlament għaliex aħna hawnhekk rappreżentanti tan-nies u aħna rappreżentanti għax in-nies ivvutawlna, għax in-nies iwrew fiduċja fina u għalhekk kull membru ta' din il-Kamra għandu jħossu ipprivileġġjat għax intażel minn ħadd ieħor biex jitla' jitkellem f'din il-Kamra.